Il-firda u l-qasma fonda fil-Partit Nazzjonalista kompla jesprimija fuq l-Istazzjon Nazzjonalista stess il-Viċi Kap u x-xenti Robert Arrigo. Huwa ddikjara li fil-grupp parlamentari m'hemmx għaqda wara l-kap Adrian Delija. ċertu membri ta' parlamentari li rridu jkissru l-Adrian, imma biex tikisser l-Adrian trid tkisser l-partit. Arrigo tefa' botta lejn il-fazzjoni ta' Busuttil u fisser kif din għamlet ħsara lill-Partit tal-Pjetà. L-overriding kienet li nagħmlu ħsara l-partit. Arrigo fetħilha bl-ikraħ kontra ta' Busuttil u saħaq li kien hemm min ma ħax gost bil-fazzjoni ta' Delija. Biss imma min ma ħax pjaċir li jkun hawn dawn min ismin tagħna li ma ħadux pjaċir li jkun hawn dawn is-ġodda. Arrigo għadda messaġġ dirett lil Jason Azzopardi meta reġa' mar fuq Facebook jattakka lil Delija. Imma aħna kapaċi għatta fil-eżekuttiv li we create a storm when there is calm weather. Arrigo tkellem ukoll dwar il-qagħda finanzjarja mwera li tħalla fiha l-Partit Nazzjonalista li spiċċat ejjietu. Imma issib mażra monqok dejjem. U tispiċċa ħatajjik. F'battuta oħra lejn il-fazzjoni ta' Busuttil, Arrigo qal li lest ibaxxi rasu għal xi ħadd iżjed bravu minnu. U jiena bniedem li meta nara li inti ma tħallanix naħdem fis-serenità kif suppost bid-diskussjoni fejn ħanaslu kif ħanaslu. Imma tfixkilni. Allura għaw xaħat ieħor bravu iżjed minni. No problem, ġifieri baxxi rasi għal dik il-bravura. F'partit maħkum mir-riżenji, Arrigo stieden il-ħadd ieħor biex jagħmel bħalu u jirriżenja. Aħna l-mistoqsija li saqsejt l-eżekuttiv kienet li misna aħna l-koll. Anke jien għandi tort ukoll. Ma nistix ngħidu għalhekk ħadd nitlaq għax għandi tort. Ħadd ieħor ma segwa dak il-pass. Fuq kollox spikka l-fatt li l-għaqda m'għandix posta fil-Partit Nazzjonalista. Ma biex tirranġa ruħek, kulħadd irranġa ruħek, jekk inti fid-dar ma tkellimx il-mara, ma tkellimx ir-raġel, ma tistax. M'hemmx għaqda fil-familja. M'hemmx għaqda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.